F'diskors li għamel waqt laqgħa straordinarja tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap Simon Busuttil qal li l-partit ma kienx dak li ħadem fl-interess tal-poplu u għal darb'oħra rrepeta li jrid li l-Partit Nazzjonalista jagħmlu partit tan-nies. Fl-istess nifs huwa qal li l-bib tal-partit se jkun miftuħ biss għal dawk li jġibu lill-Partit Nazzjonalista l-ewwel u qabel kollox. Fil-Partit Nazzjonalista għandu kemm jista' jkun hemm post għal kulħadd. Għandna nkunu partit inklusiv għal setturi differenti tas-soċjetà tagħna, għandna nkunu partit bil-bib tagħna miftuħ beraħ għal min ikun irid jikkontribwixxi fil-Partit Nazzjonalista. Sakemm min jidħol minn dak il-bib iżomm l-interessi tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel u qabel kollox. U mhux l-interessi differenti jew personali tiegħu. U allura min lest bħalna li qegħdin hawnhekk ipoġġi l-interessi tal-partit qabel kull ħaġa oħra, il-bib tal-Partit Nazzjonalista ser isibu miftuħ beraħ. Filwaqt li qal li hemm aktar emendi xi jsiru fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista, saħaq li l-emendi li kien qed iressaq biex inħattru żewġ viċi kapijiet kienu urġenti. Sa frattant huwa naqas milli jagħti spjegazzjoni ċara għal din l-urġenza u kif bidla bħal din saret qabel biss għada saret l-analiżi tat-telfa. Intant il-verdiet li jeżistu fil-partit aktar qed joħorġu fil-beraħ, b'Mario De Marco juri interess li jsir viċi kap mingħajr kontestazzjoni u Beppe Fenekadami jiddikjara l-ħsieb tiegħu li jikkontesta l-kariga minnhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borg Olivier waqt li prova jiġġustifika l-ħidma tiegħu ammetta li l-Partit Nazzjonalista huwa partit li kien qed iħares wisq il-ġewwa milli il-barra. B'dawn il-kliem Paolo Borg Olivier qal li l-partit taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi u Simon Busuttil kien aktar medi fil-konflitt interni milli fl-aspirazzjonijiet u l-bżonnijiet tal-poplu Malti. Konna wisq partit li qed inħarsu l-ġewwa milli partit li qed iħares il-barra. U m'għandniex ikollna lanqas fis-sitt xhur li ġejjin fil-waqt li qegħdin nirrevedu l-istatut l-istess awtokritika illi forsi fl-ewwel sitt xhur, fl-ewwel tliet xhur ħarisna biss il-ġewwa u mhux il-barra. Wara snin fit-tmexxija tal-partit, l-istess Segretarju Ġenerali qal li issa l-partit għandu bżonn jibdel l-istatut u l-istrutturi tiegħu. Sostna li l-kariga ta' Segretarju Ġenerali kienet rota minn mutur sħiħ li mhux se ddajjef lill-uffiċjali oħra fil-partit. U ringrazzja lil kap tal-partit u lill-ex viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista li servew matul iż-żmien. Iżda ħalla barra mill-lista lil Guido De Marco li fl-aħħar semmih għax qal li l-aħjar iħalli ħall-aħħar. Illi insellem lill-viċi kapijiet kollha li servew dan il-partit u l-istim tiegħu. L-aħħar qablu Paolo Borg insellem hawnhekk lil Lorenz Gonzi li huwa serva bħala viċi kap tal-partit Vincenzo Nabone, illi propju f'din is-sena jara mit-sena mill-Ewropea u anke lil George Barzanelli. Kariga illi hija u Guido De Marco. Il-Kunsill Ġenerali approva l-emenda biex jinħattru żewġ viċi kapijiet, emenda li qed tidher bħala mossa biex tipprova tippaċifika l-fazzjonijiet li jeżistu fih dan il-Partit Nazzjonalista.